L-Air Malta hija għodda nazzjonali li tagħti l-konnettività lil pajjiżna u għalhekk jeħtieġ li din tqum fuq saqajja u tibqa' topera. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Ivan Bartolo u Ivan Castillo. Id-deputat Ivan Bartolo saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid Air Malta b'saħħitha kif ukoll attiva sabiex din il-linja tasal fejn jixtieqha kulħadd. Barra minn hekk huwa għamel referenza għal fatt li fl-aħħar jiem keċċew 600 ħaddiem Malti u minflokhom ġew impjegati ħaddiema barranin. Bartolo tkellem ukoll fuq kif ġew trattati il-piloti li jaħdmu mal-linja nazzjonali fejn aċċena fuq in-nuqqas ta' trasparenza min-naħa tal-Gvern. Qed jgħidilhom isma' aħna rridu naqtawkom 15% mill-paga u rridukom ittiru iżjed. Bliema kriterja wasalna l-15%. X'jgħidu l-collective agreements fuq it-take home pay? X'qed jgħidulhom mill-Ewropa biex waslu għal 15%? Dik hija n-nuqqas ta' trasparenza? Dik hija n-nuqqas ta' onesta, dik hija n-nuqqas ta' integrità fil-proċess u l-Partit Nazzjonalista kull ma jrid hija trasparenza, kull ma jrid integrità għalfej biex naslu għas-suċċess flimkien. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Ivan Castillo saħaq fuq l-importanza li din il-linja nazzjonali tal-ajru ma tispiċċax u tkellem fuq il-ftehim sigriet li sar bejn Konrad Mizzi u l-piloti bħala garanzija ta' xogħol meta naqsu diversi rotot. Castillo qal li meta laħaq Silvio Xkembri huwa kien keċċa 108 piloti u dawn qalulu fuq il-ftehim li sar ma' Konrad Mizzi fil-waqt li l-piloti fetħu kawża fil-qorti li għadha għaddejja sal-lum il-ġurnata. Ivan Castillo qal x'għandu jsir sabiex din il-linja tal-ajru tissaħħaħ għalkemm il-Gvern għadu bla soluzzjoni. Aħna rridu naraw l-Air Malta tqum fuq saqajja. Irridu naraw illi aħna jkollna Air Malta produttiva u profitabbli. Aħna rridu naraw illi l-management tal-Air Malta jkun responsabbli, jgħid l-affarijiet kif huma u jaqsam kif kien imwiet mill-Istess Ministru dak li huwa pjanat għalih. Aħna għadna nistennew il-pjan tal-Ministru. Giulia Falzon għal Net News.